ħafna, grazzi. Ħamu niltaqa' ma' ħabibi uħor tagħna. Ilu ftit ma naraħ, imma reġa' qiegħed magħna żamm l-appuntament tiegħu magħna u mhux biss illa għaliex għandna suġġett interessanti x'niddiskutu llum peress li kelli telespettatriċi li bagħtitilna messaġġ illi jiena meta nirċievi ċertu messaġġi inħossom narhom daqsxejn inkwetanti u biex niddiskutu propju dan is-suġġett għandna magħna lil Kane Said illi huwa manager għall komunikazzjoni ġej mill-Fondazzjoni Lob Responsabbli u allura għandna ħafna x'niddiskutu. Kif aħna Kane? Insab tajjeb, insellimlek Anġela u nsellem lit-tim kollu. L-istess, nsellimlek grazzi tal-li qiegħed magħna. Irċevejna SMS. Jien qed nieħu gosta bil-messaġġi tat-telespettaturi tieħdunix ħażin, imma kultant ċertu SMS jinkwetawni mhux ftit bħal dan l-SMS li għandna llum. Fil-fatt għandi telespettatriċi tagħna li bagħtitilna messaġġ u qaltilna Anġela importanti tistaqsi lil Kane veru li ġugaturi illum il-ġurnata waslu biex jagħmlu ċertu estremitajiet qaltilna il għaliex din semat li xi ħadd addirittura kellu jbieħ il-proprjetà tiegħu qaltilna u mhux biss daw min qed ibieħ il-karozzi saħansitra anki intrapriżi illi qegħdin jintilfu sforz għal jien naf traskuraġni xi sejħilha jew inkella sforz tal-lob irresponsabbli allura. Iva, il-lob tal-azzart estrem fejn kif qalet is-sinjura jaslu sa tali punt li jispiċċaw jilagħbu proprjetajiet. Imma tiltaqgħu magħhom Kane dawn ġifieri isiru dawn l-affarijiet. Ħanibda mill-premessa li l-lob tal-azzart estrem fejn jintlabu kif qalet il-persuna proprjetajiet, karozzi, intrapriżi. Mad-doffi. Fortunatament, mhumiex il-norma. Ejja nibdew minn hemmhekk. Imma fl-istess ħin hija realtà wkoll. Realtà fejn aħna bħala fondazzjoni huwa dmir tagħna li noħolqu għarfien barra li isma' jekk persuna li għaddej mill-vizzju patoloġiku tal-lob iva jista' saħansitra jasal sa tali punt fejn jirriskja ammonti kbar ta' flus b'mod rikorrenti li saħansitra jista' jiġi f'sitwazzjoni fejn dan jispiċċa jirriskja proprjetajiet jispiċċa jirriskja għal darb'oħra karozzi jista' jispiċċa jirriskja il-xogħol il-bread and butter tiegħu li permezz tiegħu ovvjament ikun qed isostni mhux biss lilu nnifsu imma lill-maħbubin tiegħu għalhekk jiena dejjem insostni li kull ġukatur hemm barra anke dawk li jilagħbu b'mod responsabbli li hemm ħafna nies hemm barra li tajjeb li ngħidha din għandhom iżommu f'moħħhom fuq dik il-mejda tal-lob mhux biss lilhom infushom imma b'mod speċjali il-maħbubin tagħhom għaliex mhux biss jgħaddu huma minn saram imma jgħaddu lill-maħbubin tagħhom minn saram ukoll. Il-Fondazzjoni kif tħares lejn dawn ir-realtajiet? Iva, nerġa' ngħid hija realtà, id-dmir tal-Fondazzjoni li taraf lill-persuni hemm barra li każijiet bħal dawn jeżistu mhux biex tbeżza imma biex tinforma lin-nies hemm barra li isma' jista' jagħti il-każ li jekk jiena inkompli nilab bla kontroll nista' saħansitra nispiċċa f'tali mument. Tajjeb li inkompli nsostni Anġela l-importanza li persuna iżżomm kont tagħha nnifisha. Meta tgħid kont tagħha nnifisha x'jiġifieri? Li issaqsi mistoqsijiet li l-nifisha waqt li qed tkun tilab jiena qiegħed nimxi mal-budget li għamilt għalija nnifsi, qiegħed nimxi mal-ħin li jiena wet li l-innifsi li ħanqattaf tali każinja jew inkella flop online. Il-patoloġija tiġi biż-żmien Anġela ikun hemm min li jilab ammonti kbar ta' flus mill-ewwel iva. Imma normalment jiġri li persuna tibda tilab kontroll, tibda tilab
hemm bilanċ u s-sens ta' riskju jibda jiżgarra. Jiġifieri tibda l-persuna tintela għal aktar ħin ġewwa każino jew tilab lob tal-azzart online. Tibda tillaxka bla ebda dubju mill-bilanċ finanzjarju li tkun għaddejja minnu. Taf xtaqt nistaqsi jiena, psikoloġikament għax intom forsi tiltaqgħu ma' ħafna minn dawn il-persuni, x'ikun qiegħed jiġri biex finalment jasal illi jilab dawk l-ammonti kbar ta' flus? Normalment il-persuna il-kilba telbu, il-kilba l dik ir-rebħa kbira telbu twaqqgħu faljenazzjoni li l-persuna jibda jgħix ħajja immaġinarja. Għaliex immaġinarja? Għaliex jibqa' jittama dejjem jittama f'dik il-ħolma ta' dik il-famuża rebħa. Angela li aljena ruħu mill-membri tal-familja, mill-ħajja soċjali, minn dik li aħna nsejħula il-ħajja reali. Il-persuna jibda jgħix ħolma u dik il-ħolma tibda tinfluwenzalu l-andament ta' ħajtu, tibda tinfluwenzah fin-negattiv, issa jekkux finanzjarjament, jekkux mentalment kif qed tgħid inti. Jekkux jaqa' il-persuna taqa' f'depressjoni, fid-dwejja. Qegħdin naraw kombinazzjoni tella dan ir-ritratt waqt li qed titkellem fejn qed naraw persuna forsi tasal fi stat kważi ta' paniku, meta tibda tiġi f'sensja u tirrealizza x'qed tagħmel x'qed jiġri. U tajjeb li nsemmi wkoll biex ġukaturi li għandhom id-delizzju tal-lob tal-azzard ma jaqgħux għal pressjoni li normalment issir direttament jew indirettament mill-ħbieb Angela, minn dawk li jkunu qegħdin bil-qiegħda jew madwar dik il-mejda tal-każino biex il-persuna tkompli toħroġ minn buta. Ikun hemm sinjali illi forsi anke persuna waqt li tkun għaddejja qed tilab turi illi fil-verità ikollha dik il-kilba tal-logħob, imma naturalment anki jispiċċa jkun hemm ħafna riperkussjonijiet kif konna qegħdin ngħidu. L-ewwel sinjal huwa dak finanzjarju. Meta persuna jispiċċawla l-flus li jkollha fil-but, normalment l-ewwel ħaġa li ddur għal flus mill-membri tal-familja kif tara li tela ħajt fil-familja stess iddur għal sħaba jew saħansitra ddur għal nies li ma tafhomx. Jiġifieri hemmhekk għandna problema oħra, problema tal-użura. Il-gideb, Angela, li persuna jinnega sal-aħħar waqt li m'għandux problema. Però irridu ngħidu wkoll li meta titkellem forsi tiġbed l-attenzjoni lil dawn il-persuni jgħidlek min jien u le mela jien se nasal sem. Ekku. Dawn intaqgħu magħhom dawn l-affarijiet, jiġifieri għax naħseb il-persuna tkun l-aħħar waħda li taċċetta li għandha problema. Ekku, u dik l-ar sitwazzjoni biex inqermiek, meta persuna ma jaċċettax li għandu bżonn għajnuna u ma jaċċettax aktar u aktar li qiegħed f'saram, hemmhekk inqermiek li ma jkun hemmx lok għal support. Is-support jibda jagħmel ix-xogħol tiegħu meta l-persuna taċċetta s-sitwazzjoni u taċċetta li għandha bżonn is-support. Speċjalment, Angela, għal dawn in-nies f'minoranza li jilabu ammonti kbar, jilabu l-proprjetajiet, jilabu l-intrapriżi, nisimgħu b'każijiet fejn intrapriżi tal-familja intilfu minħabba dak ir-riskju ulterjuri li ittieħed fuq il-mejda tal-logħob. U dawn jirrealizzaw illi mhux huma biss ikunu fil-problema għax idaħħlu l-maħbubin tagħhom il-membri tal-familja anke f'din l-istess problema. Normalment ikun tard wisq. U meta jintilfu intrapriżi jinkisru relazzjonijiet u meta tnejlek jinkisru relazzjonijiet tinkiser il-fiduċja. U normalment issib persuna li jiġi daru mal-ħajt finanzjarjament u jirkupra biż-żmien. Issib każijiet oħrajn fejn
ma jiġux darhom mal-ħajt finanzjarjament, imma tixxaqqaq jew tinkiser il-fiduċja fil-familja. Mhux hekk? U dik biex treġġaħħa lura it takes time. Fil-fatt qed jidher anke fuq l-iskrin tat-televiżjoni n-numru 1777. Dak huwa numru free phone fejn anki t-telespettaturi tagħna qed jirrealizzaw forsi b'xi sitwazzjoni illi ikunu jafu biha ċemplu dak in-numru tat-telefon illa li hemmhekk hemm nies professjonisti li jkunu jistgħu jigwidawkom jew inkella addirittura jaslu għand il-persuna u hekk. Ekku, l-għan tagħna bħala fondazzjoni hu li mhux nitkellmu mal-persuna meta tintilef proprjetà, meta tintilef karozza, meta tintilef intrapriża, meta tintilef relazzjoni bejn maħbubin, relazzjoni fil-familja. Aħna l-għan tagħna hu li narfu lil persuni ċertu riperkussjonijiet li sfortunatament persuna tista' tispiċċa fihom. Għaliex? Biex inwidbu lill-persuna, biex nigżu ftit il-kuxjenza, biex jekk bħalissa qiegħda tilab taħt kontroll, tibqa' tilab taħt kontroll. Irridu ngħidu li llum hawn ħafna għajnuna grazzi anki għall-fondazzjoni dawn huma nies professjonisti li jkunu jistgħu jiggwidaw anki min għandu anki lill-familji, l-membri tal-familja biex ikunu jistgħu. U mhux waħedna Anġela u nagħlaq hawnhekk aħna maħna xejn, aħna fondazzjoni qed nippruvaw nagħmlu l-ġid imma bħalna hemm entitajiet oħrajn insemmihom minn hawn hemm is-setqa fih dan l-FSWS, hemm il-Caritas, l-Oazi jagħmlu ġid kbir minn hawndex. Ġifieri dawn huma koll entitajiet li jagħmlu xogħol siewi ħafna li aħna buċċna minn quddiem infaħruhom u naħdmu jitfit magħhom. L-importanti li l-persuna li qed jismani, il-persuna li forsi għaddej minn saramu anke li mhux għaddej minn saramu qed jilgħab bilanċ. Iddaħħal f'moħħu l-importanza kbira li jekk inti qed tilgħab bilanċ kun responsabbli. Ftakar fil-maħbubin tiegħek. U jekk inti qiegħed f'saram tibżax. Is-sapport qiegħed hemm kif qed tgħid tajjeb ħafna inti Anġela, ċempel, linja ta' sapport, ikkuntattjana, chatline, 179 insemmihom minn hawn ukoll l-appoġġ, il-ħaddiema tal-appoġġ. Ġifieri is-sapport qiegħed hemm l-istat jipprovdi s-sapport xi kultant mhux faċli tirrealizza u niġu bombardjati ħafna b'tentazzjonijiet madwarna, imma rridu nkunu aħna b'saħħa interjuri li isma' nkunu kapaċi ngħidu oj, issa qbist il-bilanċ u l-ħin tiegħi skada. Ħani konkludu hawnhekk għax sarilna l-ħin, aħna nawguraw illi ħadd ma jasal f'dak l-istat li bagħtitilna l-SMS dik it-telespettatriċi tagħna ma kif tkunu tafu b'xi ħadd li verament għandu bżonn lajnuna illum hemm ħafna professjonisti kif qed jgħidilna Kejn mhux biss tistgħu iċċemplu 1777 il-Fondazzjoni Lob Responsabbli qegħdem anki għalikom biex tkun tista' tigwidakom u tikom is-support. Kejn grazzi. Grazzi lilek. Grazzi ħafna. Ħammorru għal ftit tarif pubbliċitarju appena nidħlu lura ħammur ħdejn Tonja illa li xkieku tafu x'inhi tagħmel fil-kċina festa tilkom fl-introduzzjoni festa għandna llum. Emmi, tiżbarazza